L-Oppożizzjoni Nazzjonalista lesta tidħol għall-isfida tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew bil-qalb u lesta sservi bil-verità u bl-onesta u mhux bi slogans fażulli. L-Oppożizzjoni mise tħalli lil ħadd u lil xejn li jaqta' qalba għax verament temmen li jekk il-Partit Nazzjonalista jirbaħ il-fiduċja tan-nies ikollna Malta Aħjar. Kien dan il-messaġġ tal-Kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil meta kien qed jindirizza djalogu fil-Mosta. Id-djalogu li kien ippreżentat minn Marija Portelli kien l-ewwel wieħed f'din il-kampanja li se twassal għall-għażla tal-membri parlamentari Ewropej. U aħna din il-kampanja ħaniġġilduha bil-qalb għax il-Partit Nazzjonalista għandu qalbu kbira li qiegħda hemm għal kulħadd. U l-Partit Nazzjonalista ma jaqtax qalbu. Tista' tattakkaħ, tista' tinsultaħ, tista' teddu, tista' tagħmillu x'tagħmillu ma naqtawx qalbna. Għaliex aħna naħdmu bil-qalb. U f'din l-elezzjoni dak li ser nagħmlu, ser nuru lin-nies illi aħna qalbna kbira, illi aħna qalbna qiegħda hemm għalihom. B'referenza l-slogan Malta Aħjar, Simon Busuttil qal li minkejja li mhux fil-Gvern, l-Oppożizzjoni lesta tkun effettiva u kostruttiva biex taħdem għal Malta Aħjar. Huwa qal ukoll li l-istess slogan huwa wkoll ġudizzju fuq il-Gvern għax Malta jixirq il-aħjar. Saħaq li l-poplu jista' juża l-vot tiegħu biex jibgħat messaġġ lill-Gvern li mar lura mill-wedit tiegħu. Tista' toħroġ u lill-Gvern tibatlu messaġġ u tgħidlu int wettni xi ħaġa u ma wettaqtix. Int wettni xi ħaġa u għamilt bil-maqlub. Int għamilt xi ħaġa u lanqas biss kienet fil-programm elettorali tiegħek. Bħalma kienet il-bejħ taċ-ċittadinanza, bħalma kienet il-kwistjoni tat-tanker tal-gass, bħalma kienet l-adozzjoni minn koppji tal-istess sess. Daw ma kienux fil-programm elettorali. Xiġifieri tiġi int tirrombla fuq kulħadd u ddaħħalhom mingħajr ma kellek mandat biex iddaħħalhom. Il-Deputat Nazzjonalista Clyde Puli saħaq li minkejja dan il-Gvern tela blajta ta' Malta tagħna l-koll ħaseb biex jinqdew biss dawk ta' ġewwa u l-oħrajn baqgħu jittewbu. Huwa saħaq li dan huwa gvern li żera l-firda u għażel li ma jikkoperax mal-Oppożizzjoni fuq kwistjonijiet bħal politika, xogħol u l-Unjoni Ċivili. L-eks Kummissarju Ewropew Joe Borg saħaq fuq l-importanza li kulħadd joħroġ jivvota biex juri li jemmen li post Malta huwa fl-Unjoni Ewropea. Huwa tkellem ukoll dwar il-ħtieġa li nkomplu naħdmu kontinwament biex nagħmlu suċċess mis-sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. L-ispiżjara din jisellu li ffukat id-diskors tagħha fuq il-problema tal-mediċini out of stock u sejħet bħala inġusta u bla etika id-diskriminazzjoni li saret biex dawk tal-qalba jinqdew mis-sistema tal-ispiżerija tal-għażla tiegħek. Aktar tard anke l-Kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil saħaq li mhux aċċettabbli li fuq xi ħaġa sensittiva bħas-saħħa issir diskriminazzjoni. Il-qasam tax-xogħol kien fiċ-ċentru tal-intervent tal-ekonomista Malcolm Bray li saħaq fuq il-ħtieġa ta' politika ekonomika realistika u b'viżjoni ċara sabiex ikun assigurat futur tajjeb għaż-żgħażagħ. Huwa qal li l-Gvern m'għandux jaħbi l-problema tal-qatt taħt it-tapit billi jagħti soluzzjonijiet temporanji imma għandu jagħti direzzjoni ċara biex jassigura tkabbir ekonomiku f'pajjiżna.